kaf ta' parroċċa huwa ta' soddisfazzjoni li tara gruppi li jaħdmu b'mod pożittiv, b'mod tajjeb, għal diversi affarijiet. L-ewwel għedt għat-talenti li rnexxilhom jiġbru flimkien. Kemm ġabru talenti ta' nies li huma stabbiliti, però anke kemm ta' huma tul dan iż-żmien ċans li l-min jiżviluppa t-talent li ma kien hemm ċerti sitwazzjoni tilfitlina fiha. Dal-aħħar 5 snin. Illi li kieku ma kien iġdin l-għada, xi wħud qatt ma setgħu juru t-talent tagħhom. Ġifieri tajtuhom platform minn fejn tajtuhom il-possibilità biex joħorġu t-talent tagħhom. Meta tqisi li mat-talent, mal-kultura, mal-edukazzjoni hemm marbuta l-filantropija jew il-karità nisranija l-għajnuna. Hija xi ħaġa li hija tassew sabiha. Għalhekk li nixtieq ringrazzja l-Alla u ringrazzja lilek sur President u l-Kumitat tiegħek tax-xogħol kollu sabiħ u tajjeb li għamiltu matul dawn is-snin. U nawgural li din l-esperjenza ta' 25 sena tkompli tmexxikom biex taħdmu mod hekk tajjeb kif demtu s'issa u jinkonvinti li taħdmu aħjar. Mill-qalbi nawguralkom kull ġid u kull suċċess.